Ġie fit-tmiem l-proċess ta' stampar tal-ewwel lott ta' karta sigura li se tintuża għal passaport Malti l-ġdid. Pass li jfisser li aktar tard din is-sena, iċ-ċittadini Maltin u Għawċin se jkollhom passaport ġdid fost l-aktar avvanzati. Ħabbret dan is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi, Ċittadinanza u Simplifikazzjoni tal-Proċessi Amministrattivi Giulia Farrugia Portelli, waqt żjara li għamlet fl-uffiċċju ewlieni tal-kumpanija Delarue f'Basingstoke u l-fabbrika li tipproduċi l-karta Portals Delarue f'Badford ir-Renju Unit. Hija fissret kif il-passaport Malti l-ġdid se jiġbor fih 3 elementi ferm għall-qalb il-poplu Malti, jiġifieri l-kultura, l-identità u l-ivvjaġġar. Il-passaporti tal-Maltin u l-Għawċin se jibdew jinbidlu ftit fix-xhur li ġejjin hekk kif kull passaport jidħol għad-data tal-iskadenza tiegħu. L-elementi ġodda li se nkunu qed naraw kemm ta' sigurtà kif ukoll l-elementi kulturali li jirrappreżentaw u li jaqdu lil Maltin u l-Għawċin se jkunu preżenti fil-passaport il-ġdid. Din il-bidla gradwali hija ppjanata li tibda aktar tard din is-sena u meta wieħed imur biex jagħmel jew iġedded il-passaport tiegħu se jinħariġlu wieħed ġdid mingħajr ebda ħlas miżjud. Bil-passaporti eżistenti se jibqgħu validi sal-iskadenza tagħhom. Minkejja l-fatt li l-passaport Malti huwa diġà sigur u konformi mal-ogħla standards internazzjonali, dak ġdid se jkollu elementi oħra ta' sigurtà li se jagħmluh wisq iktar diffiċli biex jiġi falsifikat, kif spjegaw id-direttur f'Portals Delarue Andrew Nash u l-kap eżekuttiv ta' Identity Malta Anton Sevasta. This paper has been designed here on site with a high definition watermark, an ultraviolet fluorescing thread, and ultraviolet fibres incorporated into the body of the sheets provide the highest levels of protection for the new Malta book. L-informazzjoni rigward l-individu se tkun qiegħda tiġi fuq polycarbonate card li tkun infilzata fil-passaport u dan ħajkun ipprintjat bl-aħħar teknoloġija li hija laser. Il-paġni ta' ġewwa tal-passaport il-ġdid se jkollhom diżinji u xeni li juru l-identità kulturali tagħna stampati b'linka speċjali. Element ieħor ta' sigurtà li jservi ta' prevenzjoni kontra l-iffalsifikar tal-istess dokument. Barra minn hekk intqal ukoll kif wara numru ta' diskussjonijiet mal-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u mal-Foundation for Information Technology Accessibility, Identity Malta se tagħmilha possibbli sabiex persuni neqsin mid-dawl ikunu jistgħu jużaw il-passaport tagħhom bl-aktar mod ħieles u indipendenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.